L-Aġenzija ta' Kreditu Morningstar DBRS Rating konfermat il-credit rating ta' Malta bħala A high stabli. Dan ifisser li fl-iskala ta' ratings Malta tinsab fil-grupp ta' ekonomiji ta' kwalità tajba. Fl-analiżi tagħha l-Aġenzija nnutati li l-ekonomija Maltija se tibqa' b'saħħitha minkejja li r-ritmu ta' tkabbir se jkun qed jonqos xi ftit. Fl-2024 l-ekonomija kibret b'6% meta fl-Unjoni Ewropea il-medja ta' tkabbir kienet ta' 0.9%. Dan it-tkabbir seħħ minħabba domanda domestika u esterna b'saħħitha u tisħiħ tas-settur tas-servizzi, partikolarment it-turizmu, is-servizzi professjonali u s-servizzi finanzjari. L-Aġenzija tinnota kif is-sena l-oħra Malta esperjenzat żieda ta' 19.5% fit-turizmu ikkumparat mas-sena ta' qabel. Il-konsum privat kompla jikber b'ritmu b'saħħtu filwaqt li kien hemm tkabbir fil-qasam tax-xogħol inkluż minn persuni minn barra l-Unjoni Ewropea li tinnota iżda li naqas mir-ritmu tiegħu. Tinnota wkoll kif kien hemm tkabbir fil-pagi speċjalment fiċ-ċivil. Għal-futur il-previżjonijiet huma ta' aktar tkabbir ekonomiku li għalkemm se jnaqqas mir-ritmu matul din is-sena se jibqa' ħafna aktar b'saħħtu mill-pajjiżi tal-Ewro. L-Aġenzija DBRS fil-fatt innota tkabbir ekonomiku ta' 4% din is-sena u 3.6% s-sena d-dieħla. Filwaqt li tkabbir fil-qasam tax-xogħol u s-servizzi mistenni jimmodera, il-konsum privat mistenni jissaħħaħ miżuri bħal l-aġġustament tat-taxxa mħabbra fil-budget tajt l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali. Fuq ir-reputazzjoni internazzjonali tas-settur bankarju Morningstar DBRS faħret il-ħidma tal-awtoritajiet biex jitjieb il-qafas li jikkumbatti l-frodi u l-ħassil tal-flus fost oħrajn. L-Aġenzija nnutat il-progress sinifikanti li sar f'dan il-qasam illi għen lil Malta toħroġ mill-lista l-griża sena biss wara li tpoġġiet ma' ġurisdizzjonijiet ta' monitoraġġ aktar rigorus. Tinnota kif l-irwol ta' Malta bħala ħabb finanzjarju żgħir wassal għal sistema bankarja kbira relattiva mad-daqs tal-ekonomija Maltija inkluż banek internazzjonali. L-Aġenzija tinnota kif il-Gvern qed jippjana li jnaqqas id-deficit biex ikunu rispettati l-linji gwida tal-proċeduri tad-deficit eċċessiv. Innutat kif id-deficit din is-sena huwa previst li jonqos għal 3.4% tal-GDP u għal 2.9% s-sena d-dieħla. Tinnota kif il-Gvern mhux beħsibu jneħħi s-sussidji minn fuq il-prezzijiet tal-enerġija li tiddeskrivi bħala ola minn dak mistenni. Innutat kif dan huwa riskju għal pajjiż. Tkompletajt ukoll li sfidi oħra jinkludu dħul miċ-ċittadinanza b'investiment, it-tassazzjoni tal-korporazzjonijiet u l-pressjoni għal infiq fuq l-infrastruttura u l-klima. Dwar id-dejn DBRS innutat li dan mistenni jibqa' stabbli. L-Aġenzija tajt li reperkussjonijiet ekonomiċi r-riżultat ta' tariffi ola imposti mill-Presidenza Amerikana Donald Trump se jolqtu lill-ekonomija Maltija ħafna inqas milli se jolqtu l-ekonomiji l-oħra tal-Unjoni Ewropea.